Minn wedi mhux ikkalkulati għal oħrajn li diġà saru. Dan Simon Busuttil fl-10 jum tal-kampanja elettorali għalkemm baqa' konsistenti li l-wedi tiegħu ma jkunux ikkalkulati. L-ewwel priorità mhux il-costing għalina. Il-costings tagħha hekk ma jistgħux ikunu preċiżi. L-erba' filgħodu Simon Busuttil tkellem dwar il-housing, wieħed li se jreġġa' lura żieda fil-ħlas fuq kirjiet tal-housing. Nagħti l-impenn illi mhux biss gvern nazzjonalista ġdid ireġġa' lura iż-żieda li jollilkom Joseph Muscat imma iħallas lilkom lura iż-żieda kollha illi Joseph Muscat iċċarġjakom. Però Simon Busuttil ma qalx li din kienet żieda li daħlet fuq deċiżjoni ta' gvern nazzjonalista u l-gvern ta' Joseph Muscat diġà irrevedija u ħallas lura kif juri ċekk li qegħdin nippubblikaw. Mistoqsi dwar dan Busuttil kellu jammetti li qed iwiegħed xi ħaġa li lesta saret diġà. Qed tipproponi inti li treġġa' lura żieda li ddeċida l-Partit Nazzjonalista qabel l-aħħar elezzjoni. Din diġà tneħħiet fl-aħħar budget. Kif tiġi hawn twiegħed tneħħi xi ħaġa li m'għadix teżisti jew tħallas lura xi ħaġa li diġà tħallset. F'reazzjoni tal-Partit Laburista nnota kif Busuttil qed jitkellem dwar żieda fi żmien li hu kien viċi kap tal-Partit Nazzjonalista. Is-Segretarju Parlamentari Deborah Schembri spjegat b'mod ċar. Din iż-żieda illi Simon Busuttil qed isejħilha antisoċjali u ddiskrivija bħala taxxa fuq il-faqar hija riżultat ta' liġi illi għadda bħala changes fil-liġi tal-kera l-istess partit ta' Simon Busuttil meta kellu lil Simon Busuttil qiegħed hemm jista' jagħti kontribut u llum il-ġurnata qed jgħidilna li kienu qegħdin jagħmlu miżuri antisoċjali. Dwar dan l-iżbal ta' Simon Busuttil filgħodu kienu diġà komplew jistaqsu l-ġurnalisti, kellu jammetti li l-gvern diġà ħallas lura. Il-kumpensa żieda tal-housing tħallset qed tikdeb jew ma tafx il-fatti bażiċi. Skużani? Il-kumpensa żieda tal-housing tħallset qed tikdeb jew ma tafx il-fatti bażiċi. Issa jista' jibgħat ċekk Joseph Muscat taf xi jkun iċ-ċekk. Ikun ċekk li n-nies diġà ħallsu żejjed. U jibgħatilhom rigal. X'twiet li tħallas li qiegħed jibgħat Joseph Muscat huwa ħlas ta' xi ħaġa li ħallsu ekstra diġà n-nies. Quddiem din l-attitudni ta' Simon Busuttil, il-Partit Laburista kompla jispjega permezz tal-Ministru Michael Farrugia. Ħajimplementa xi ħaġa li diġà ġiet implementata. Il-familji fil-jiem li għaddew ġew informati bittra u biċċekkijiet ta' refużjoni tat-taxxa illi wedna fil-budget illi għadda, weda illi wettaqna. Michael Farrugia nnota kif wedi oħra f'dan il-qasam diġà bdihom dan il-gvern fosthom il-programm ta' bini ta' housing bi spiża ta' 50 miljun euro. Farrugia fakkar ukoll il-gvern diġà żied is-sussidju fuq il-kera u nnota kif wedi li Busuttil jindirizza s-separati u d-divorzjati il-Partit Laburista il-proposti jagħmilhom għal kulħadd. Għalhekk Simon Busuttil irreġġa' l-arloġġ lura u għall-Partit Laburista li f'dan is-settur ukoll għandu pjan għal ġejjieni. M'hemmx viżjoni il quddiem li tkun taġid għal poplu Malti Wawċi. U allura wieħed jista' jgħid illi kull ma intqal dalgħodu huwa sempliċement kopja tal-affarijiet li għaddejjin u affarijiet illi laqqas biss hu irrealizza li diġà ġew implementati. Fuq kollox, is-Segretarju Parlamentari Deborah Schembri fakret li l-qasam tal-housing mhux l-ewwel wieħed li sab lil Simon